Min studio li sardu għall-effett tal-pandemija fuq is-suq tal-kirjiet privati, ħareġ li tliet kwarti tas-sidin tal-proprjetajiet tal-kera għażlu minn jeddhom li naqsu l-kera lill-inkwilini. Min studju li sar mill-Ministeru mill-Awtorità tad-djar dwar is-suq tal-kera ħareġ li 80% tas-sidin intervistati qalu li se jkomplu jinvestu fis-settur tal-kiri privati. Fil-waqt li 75% tal-inkwilini li talbu l-sidin tal-propjetà għal xi tnaqqis jew għajnuna oħra matul il-pandemija ġew mejjuna mis-sidin. Li hemm sħubija bejn is-sidin u anke l-inkwilini u din il-pandemija urieta wkoll permezz ta' deċiżjonijiet li ħadu ħafna mis-sidin madwar 75% tagħhom li ddeċidew ukoll li naqsu l-kera għal dan il-perjodu. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes ħabbar ukoll li twaqqaf panel ta' arbitraġġ fi ħdan l-awtorità tad-djar biex isolvu tilwim żgħir bejn is-sidin u l-familji fil-kera li l-valur tagħhom ma jaqbis il-5,000 euro. It-tilwim jista' jkun marbut ma' manutenzjoni fost oħrajn. Nitkellmu kwistjonijiet bħal depożiti, tiswijiet, kwistjonijiet bħal kontijiet tal-dawlu l-ilma bejn il-partijiet. Dan il-panel kompost minn professjonisti fis-settur se jkun aċċessibbli għal kulħadd u se jagħti soluzzjoni immedjata liż-żewġ partijiet fi żmien 5 ijiem. Qed nikkommettu wkoll illi il-panel ta' arbitraġġ jieħu deċiżjonijiet spediti u allura qed ngħidu li within 5 working days ħajkun hemm deċiżjoni minnaħa ta' dan il-panel, qed naraw ukoll li kull deċiżjoni u il-partijiet jistgħu jaraw dak kollox li jkunu sottomettew online. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes qal li dan il-panel se jkun qed joffri rimedju aċċessibbli u effiċjenti li se jkompli professjonalizza dan is-suq. Qal li fl-ewwel 4 xhur mill-liġi tal-kera ġew irreġistrati 10,000 kuntratt mal-Awtorità tad-djar. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-djar Leonid McKay fisser it-twaqqif ta' dan il-panel bħala kapitlu ġdid fir-riforma fil-liġi tal-kera. Dawk li għandhom il-kuntratt tal-kirja reġistrat mal-Awtorità tad-djar jistgħu jirreġistraw it-tilwima tagħhom fuq rentregistration.gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.